Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum ħuti Jeżies qegħdin nagħmlu s-solennità ta' Trinità Qaddisa. Nagħmluha darba fis-sena, imma fir-realtà din ngħixuha il-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-Knisja ddaħħal din il-festa ta' Trinità darba fis-sena fis-sena liturġika tagħha biex tagħtina ċans nirriflettu ftit fuq dak li aħna nemmnu. U għalhekk kif bdejna din il-quddiesa bir-rat tas-salib, dan qed nagħmluh fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. L-istess tislima tas-saċerdot, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu. Din hija t-Trinità li kontinwament taħdem fina. Kontinwament Alla li għandu ħarstu fuqna. Kif qegħdin nagħmlu dejjem kull nhar ta' Sibt, din il-quddiesa nofruha għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju għażiż, kif ukoll skont l-intenzjonijiet tagħkom ilkoll li tlabtuna biex nitolbu għalikom, poġġejtu l-petizzjonijiet tagħkom, it-talb tagħkom f'riġlejn Omna Marija. U għalhekk ejjew, Eżies, għalkemm intom minn djarkom, inħossuna lkoll maqudin, dan huwa l-misteru, fir-realtà imbegħdin. Imma il-koll kemm aħna mhux b'qawwa tagħna, imma bil-qawwa tat Trinità li taħdem fina, il-koll kemm aħna niffurmaw ġisem wieħed. U għalhekk ejjew jitolbu l-Mulej jaħfer il-ħtijiet tagħna ħalli din il-laqgħa tagħna miegħu tkun laqgħa tassew timliena bil-kuraġġ, bit-tama u bil-ferħ ta' veru. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, Mulej ħniena, Kristu Ġesu, li taf tader in-natura dajfa tagħna, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, int il-qawwa tal-Ispirtu li jaħdem fina, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqajt talb tagħna. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla Missier, inti bat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qdusija, u wrejtna il-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru il-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u naraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel lezzjoni qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-Mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel.
Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u għajjat Jaħweħ, Jaħweħ, Alla li jader u weħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-art ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħlina quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbok, għax dan huwa poplu rasu jibsa. Aħfrilna ħżunietna u ħtijietna u ħudna bwirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek ismek qaddis u msebbaħ ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int illi qiegħed fuq il-kerubini u li ħarstek tinfetla bissi ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. It-tieni lezzjoni. Għeluq tat-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu ta' fehma waħda, żommu wisriem, u Alla tal-imħabba u wisriem ikun magħkom. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa, il-qaddisin kollha iselmulkom, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ikunu magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdieni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Aħna mdorrijin ngħidu eżies il-misteru tat-Trinità. U kif nisemgħu din l-imbirka kelma misteru, x'jiġina f'moħħna? U iwa din ma toċċa għalija, din xi ħaġa li ma nistax nifhimha. U kważi kważi inwarraba għal ġenb. Dan huwa r-raġunament tagħna. Imma San Pawl mhux hekk jgħallimna.
San Pawl jgħid il-misteru li kien moħbi sa minn dejjem ġimuri lilna fi Kristu. Kelma oħra nistgħu ngħidu flok misteru, għax ħafna drabi aħna din il-kelma misteru tant irbatna argumenti u raġunamijiet magħha li jintaqqalnija. Tfisser il-pjan. Il-pjan fil-moħħ ta' Alla. U San Pawl ċaru tont jgħidilna dak li Alla kellu moħħbi f'moħħu. Qed juża lingwaġġ li nistgħu nifhmuh uman. Alla urjulna permezz ta' Ibnu. Il-misteru ta' Trinità eżies dan hu il-pjan ta' imħabba li Alla għandu għalina u li ġimuri lilna fi Kristu Ġesu. Fil-Vanġelu Ġesu qalilna ċaru tont lil Nikodemu jgħidlu Alla hekk ħabb lid-dinja li bagħat lill-Ibnu biex kull min jemmen fih isalva. Mena Alla irid permezz ta' Ibnu jurina l-imħabba tiegħu. Din hi t-Trinità eżies. It-Trinità huma Alla l-Missier li benu l-Ispirtu li jgħixu din l-għaqda sħiħa ta' imħabba. Imma din l-għaqda ta' imħabba bejniethom sawbuha fina. Għalhekk nista' ngħid illum il-ġurnata nistgħu ngħidu il-kontra. Mhux li nifhem lil Alla, x'ħafna drabi hekk nirraġunaw, imma li jinsir nafu. Hemmhekk hemm differenza. Ħanatikom eżempju. Ifhmuni sew, l-eżempju huwa dejjem xi ħaġa limitata u ma jreġix. Imma ħanġib eżempju prattiku minn dak li qegħdin ngħixu aħna. Dan l-imbierek virus. Ma jidirx. Imma l-effetti tiegħu jidhru. U qegħdin nimbagħtu l-konsegwenzi tiegħu. Hekk ukoll nistgħu nxebbħu il-misteru tat Trinità. Il-misteru tat Trinità il-Alla ħadd ma raħ b'għajnejh. Imma Alla mhuwiex virus. Alla huwa persuna. Alla huwa imħabba. U l-effetti tal-imħabba ta' Alla kollha kemm aħna nistgħu nagħmlu esperjenza minnu. Kollha kemm aħna nistgħu inħossu il-preżenza ta' Alla. Kollha kemm aħna nistgħu naraw u ngawdu madwarna iż-sbuħija tal-ħolqien. Il-ħolqien ikellemni dwar Alla. Il-ħolqien ifakkarni li dan kollu Alla ħalqu u għamlu għalija. Mhux biex jien nippossessaħ, għax hemmhekk aħna żbaljajna, biex jien inkisru, imma biex jien ninqeda bih, biex jien nara l-sbuħija tiegħu u fi sbuħija tiegħu lil Alla ngħidlu grazzi ta' dan li inti ħlaqt madwari. Il-ħolqien ikellimni dwarek. Esperjenza oħra li nagħmlu ta' kuljum. Kemm drabi aħna niġu l-Knisja u smajna l-kelma t'Alla tidħol imtaqqal u tisma' kelma li tagħtik id-dawl.
li tfarġek, li tnissel fik il-paċi. Hemmhekk hemm il-misteru tal-imħabba ta' Alla. Il-misteru ta' kemm Kristu qed jurik kemm iħobbok u qed ikellmek fis-sigriet ta' qalbek, fil-fond ta' qalbek. Kemm il-darba aħna nafu u missejna bidejna u xi drabi batejna wkoll frott id-dnub tagħna, jew batejt inġustizzja frott id-dnub ta' ħaddieħor, u forsi nkun għadni imbagħad il-konsegwenzi, imma mbagħad nersaq f'riġlejn is-saċerdot u s-saċerdot f'isem Kristu jgħidli dnubietek maħfura, mur fis-sliem. Din mhix forsi esperjenza tal-ħniena ta' Kristu? Biex ma nsemmix is-sagrament tal-Ewkaristija u s-sagramenti kollha, insemmu s-sagrament ta' żwieġ. Għalikom koppji. Fis-sagrament ta' żwieġ, intom fl-imħabba tagħkom bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jqawwi fikom u jagħtikom il-kuraġġ biex tħobbu lil xulxejn fil-ħażin u fit-tajjeb, fil-mart u fis-saħħa kif wettu l-xulxejn. X'inhu li jgħinek tgħixu dan jekk ma tkunx il-qawwa tal-Ispirtu fik? Hemmhekk intom qegħdin tagħmlu esperjenza tal-imħabba trinitarja u tgħixuha fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Nistgħu nkomplu nġibu 1000 eżempju. Nagħtikom eżempju ieħor ta' x'inhi t-Trinità. Eżempju mhuwiex tiegħi imma kien iħobb jgħidu Tertuljano. Kien iħobb ixebbaħ il-ħajja tan-nisrani mal-ħajja ta' ħuta. U kien jgħid in-nisrani huwa bħal ħuta li tom fl-ilma, li tom fl-imħabba ta' Alla. Aqbad ħuta neħħija mill-ilma, tmut. Hekk ukoll il-bniedem kissirlu l-fidi, bedu mill-imħabba ta' Alla u imut. Għalhekk illum fl-Evanġelju Ġesu jagħlaq fid-diskors tiegħu sabiħ lil Nikodemu jgħidlu Alla hekk ħabb id-dinja li tabgħat lill-ibnu biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja, biex kull bniedem jista' jagħmel esperjenza din li jkollok il-ħajja, esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Imma min ma jemminx fih, min jemmen fih innifsu u jieħu post Alla, isib it-telfien. It-telfien maħniex nitkellmu għal ħajja eterna, imma t-telfien mill-lum. Min jgħix ma jgħix l-imħabba. Min ħsibu biss biex iweġġa lill-oħrajn. Min ħsibu biss biex jaqasqas. Taħseb jent li dan huwa kuntent. Dan diġà qed jitlef il-paċi f'din il-ħajja. Din jeżjes fi ftit kliem sempliċi it-Trinità. Il-Alla ma nistgħux nirraġunawh. Kif ħafna drabi naħsbu, il-fidi tagħna mhijiex filosofija, kif ħafna drabi disgrazzjatament forsi anke ippruvajna nagħmluha hekk. Il-fidi tagħna hija fiduċja f'Alla, fiduċja fl-imħabba ta' Alla. U biex insir naf lill-Alla, jiena rrid inkun bħal dik il-ħuta li nhom fl-imħabba tiegħu. Nista' mmur il-baħar, issa ħanibdew inkunu lejn ix-xtajtiet u l-baħar tagħna.
għax beda l-istaġun tas-sajf. Jien nista' noqgħod il-bogħod mill-baħar u ngħid kemm hu sabiħ u nieqaf hemm. Imma meta jien ninżel ġo fih u nibda nawm, hemmhekk hemm esperjenza oħra. Li jekk ma tinżilx fih u ma tgħumx, ma tafx xi tfisser tgħum. Hekk ukoll Alla. Jien fuq Alla nista' nitgħallem ħafna affarijiet u nista' nikteb litaniji sħaħ. Imma jekk jien ma nawmx fih, ma nidħolx fih, ma nistax insir naf l-imħabba tiegħu. U dan kollu eżies jagħmlu possibbli għalija u għalik li l-kol kemm aħna dgħajfin l-Ispirtu Santu fina. L-Ispirtu Santu inebbaħna bl-imħabba ta' Alla l-Missier. L-Ispirtu Santu jatina l-qawwa biex il-kelma li qalilna Kristu ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din hi l-fidi tagħna. Gwajja għalina il-ġimgħa d-dieħla jekk il-bambin irid nerġgħu niftħu il-bibien tal-knejjes tagħna. Imma gwaj għalina jekk aħna nerġgħu nibdew ngħixu il-fidi tagħna sempliċement għax tradizzjoni, għax hekk konna mdorrijin, għax hekk tallimt. Le, irrid nibda ngħid għax hekk qed ngħix, għax hekk qed nesperimenta fil-ħajja tiegħi ta' kuljum, għax jiena nħoss li Alla idawwarni f'imħabbtu u jien nista' nhom fl-imħabba tiegħu tant li nasal anke biex nibda nħobb kif hu iħobb lili. Kemm drabi tismaħħa dik il-frażi Fader iva tan naħfirlu tan imma ninsa lem. Le eżies il-maħfra ifisser li jient bila għajnuna mhux tiegħek għax ħadd minna ma jasal biex jaħfer il-min għamillu d-deni, imma bila għajnuna ta' Alla aħna naslu wkoll biex inħobbu u naħfru lil xulxejn. Mhux ta' bxejn li din nitolbu ilu lill-Missier kull darba li ngħidu t-talba tal-Missierna aħfrilna d-nubietna biex aħna naħfru lil-minuħati għalina. ħatkun hekk ejjew nitolbuh il-mulej biex l-Ispirtu tiegħu jammar fina u aħna nkunu nistgħu newmu fl-imħabba tiegħu, ninaqdu miegħu. Kol infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imdissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum hekk it-talba tal-komunità nixtieq nagħmlu mument ta' silenzju il-kol flimkien. U fil-fond ta' qalbna l-mulej nitolbuh dewwaqna mulej l-imħabba tiegħek. Ejjew imbaxxu rasna u nitolbuh
biex il-kol kemm aħna ikollna din l-esperjenza ħajja u vera ta' imħabt. U flimkien ejjew nistqarru u ngħidulu l-mulej li aħna lesti li dak kollu li nagħmlu f'ħajjitna ħajkun għal glorja tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna għaddejja tiegħek. Aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u ma' l-Ispirtu Santu, inti Alla wieħed, inti mulej wieħed, mhux għax waħda il-persuna imma x'fi tliet persuni in-natura hija l-istess waħda. Għax dak li inti jarraftna u aħna nemmnu dwarek, nemmluh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u indaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, li ta' kuljum bleħen wieħed itennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek, u sanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u hekk taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Arċisqof Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'din is-sentenza eżjes għandna ġabra ta' kif jiena u int nista' nagħmel esperjenza ta' Trinità qaddisa. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu nagħtu ġieħ lill-missier bil-qawwa tal-Ispirtu Santu billi aħna ngħixu l-imħabba bejnietna. L-imħabba li tfakkarna fl-imħabba ta' Alla. U għalhekk ejjew fiduċja sħiħa f'Alla l-missier nerfgħu ħarsitna lejh u ngħidu: Missierna li inti f'ismewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Namlu tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, ejja nitolbok fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Siedna. Amen. Xtieq nagħmlilkom xi avviżi importanti. Kif tafu, bħallum 8 ijiem lejliet il-festa tal-Corpus Domini, il-knejjes sejrin jerġgħu jiftħu il-bibien tagħhom għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-quddiesa. Però dan mhux kif konna qabel. ċertu restrizzjonijiet, hemm restrizzjonijiet fejn irridu nżommu id-distanza minn wieħed għal ieħor. U għalhekk anke il-Knisja ma tistax tilqa' in-nies li kienet tilqa' qabel. Il-quddies f'dan is-santwarju ħajkun hekk. L-ewwel qabel kollox irrid inserraħ moħħkom li l-quddiesa ta' nhar tas-Sibt xorta tibqa' tiġi mxandra kull nhar tas-Sibt fuq TVM2. Dan ilna nagħmluh grazzi għat-TVM għall-PBS ilna nagħmluh il-fuq kważi minn 7 snin. Grazzi wkoll għal xandir soċjo reliġjuż immexxi minn Dun Ġwan Farrugia. U għalhekk il-quddiesa sejra tibqa' tiġi mxandra. Il-quddies f'dan is-santwarju matul il-ġimgħa sejjer ikun dan il-mod. Fit-8:30 ta' filgħodu u fis-6:30 ta' filgħaxija. U anke dan il-quddies xorta sejrin nibqgħu inxandruh fuq il-mezzi soċjali, il-Facebook page tad-Djoċesi ta' Għawdex jew tas-Santwarju ta' Pin. U għalhekk għal morda, għall anzjani, għal dawk li ma jistgħux joħorġu, jistgħu jkomplu jsegwuna. Imbagħad il-quddies nhar ta' Ħadd sejjer ikun b'dan il-mod. Hawnhekk biddilna xi ftit il-ħinijiet. Fis-6:15 ta' filgħodu, imbagħad fit-8 ta' filgħodu mhux fit-8:30. U għaliex mexxejnija nofsija qabel? Għaliex il-ħsieb tagħna hu dejjem jekk it-temp jippermetti u ma kunx ir-rieħ, fit-8 ta' filgħodu il-quddiesa nagħmluha barra fuq it-suntier. U bekk ikunu jistgħu jipparteċipaw għal din il-quddiesa ħafna aktar persuni milli fil-Knisja. Imbagħad fil-Knisja ikollna l-quddies tal-10 u tal-11:15. Fil-għaxija il-Ħadd il-quddiesa tkun ukoll fis-6:30 u tkun ukoll fuq it-suntier barra. Dan s'intendi qegħdin nagħmluh għal dawn iċ-ċirkustanzi. Jekk ikun hemm xi tibdil aħna ninfurmawkom. Però tinsewx l-obbligi li għandna li tintlibes il-maskra, inżommu jdejna indaf u inżommu wkoll id-distanzi ta' 2 metri wieħed mill-ieħor. S'intendi fejn hemm familja, dik il-familja tkun tista' toqgħod flimkien. Nixtieq ukoll nirringrazzjakom tal-offerti li matul din il-ġimgħa bdejtu tibatu għar-restawr tal-kwadru tal-Madonna ta' Pino.
daħlu madwar xi ħaġa fuq 1000 euro, 1500-1400. Però jiena ċert li id-donazzjonijiet tagħkom ikomplu jaslu biex aħna wkoll b'ringrazzjament nagħtu dan ir-rigal lill-Omna Marija. Aħna qegħdin nittamaw li l-kwadru tal-Madonna ikun fostna imbagħad għal festa tagħha 22 ta' Ġunju. Dan aktar il-qoddim ninformawkom kollox. Min irid jibgħat xi donazzjoni jista' jibgħat ċekk intitolawh Santwarju ta' Pinu, imbagħad l-adress huwa sempliċi Santwarju ta' Pinu, Triq ta' Pinu, Arp Għawdex. Jitolbukom li tagħmlu nota li d-donazzjoni li qegħdin tibagħtu qiegħda tkun biex isir ir-restawr jitħallsu l-ispejjeż tar-restawr tal-kwadru kif ukoll ir-restawr tal-kappella tal-Madonna. Dan qed nitlolbulkom għaliex kull min qed jagħti d-donazzjoni tiegħu żgħira kemm żgħira qiegħed jitniżżel f'din il-lista biex imbagħad jibqa' jsir it-talb u tidħlu mal-lista tal-benefatturi li kull nhar ta' Sibt kif tafu nitolbu għalihom f'din il-quddiesa. Ejjew għalhekk issa wkoll flimkien irresqu il-familji tagħkom taħt il-protezzjoni ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mill-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Alla. Madonna